L-istudenti ta' 6 sena fl-iskola primarja se jiġu assessjati għall-eżamijiet tal-benchmark b'xogħlijiet li għamlu matul is-sena u mhux bl-eżami finali biss. Din hija waħda minn 25 rakkomandazzjoni li ġew preżentati mill-Bord tar-Reviżjoni tal-Benchmarks li wara konsultazzjoni ma' tfal, ġenituri, għalliema u kapit tal-kulleġġi u skejjel ġie rakkomandat kif dawn l-eżamijiet din iħallu effett fuq tfal. Iċ-chairperson tal-Bord tar-Reviżjoni tal-Benchmarks Mark Borch qal li qed jiġi rikomandat li jkun hemm l-assessjar ta' matul is-sena u l-eżami tal-aħħar tas-sena. Mill-aħħar kif tifel jew tifla tkun marret matul is-sena se tkun tiddependi fuq l-assessjar li jsir matul is-sena kollha. Plus ukoll fuq xi forma ta' assessjar sommattiva li ssir fl-aħħar tas-sena. Din is-sena diġà ġew implementati xi rakkomandazzjonijiet fosthom li tfal ikollhom ħin allokat biex jaqraw il-karta tal-eżami u jkollhom break ta' ġurnata bejn eżami u ieħor. Mhux jibda l-eżami u tfal jibdew jaħdmu, ma jkollhom dak il-ftit minuti fejn jissetiljaw, jikkalmaw daqsxejn, jaraw daqsxejn il-karta u mbagħad jibdew jaħdmu. Daħħalna wkoll dis-sena illi bejn il-karti bil-kitba ikollhom break it-tfal, jiġifieri break ta' ġurnata. Biex mhux kif kien ikun qabel kien kollox ikkonċentrat li kien ikollhom iktar minn sessjoni waħda tal-benchmark fl-istess ġurnata. Provajna nqasmu daqsxejn aħjar is-sessjonijiet biex ngħinu tfal ma jkunux mafusin ħafna b'dak li qed isir. Fost ir-rakkomandazzjonijiet oħra hemm li l-eżami tal-matematika jista' jsir bil-lingwa Maltija. Hemm rakkomandazzjoni sabiex il-listening comprehension għal Malti u l-Ingliż ma jeqpax bl-użu tal-audio biss, imma jintużaw filmati qosra, filwaqt li hemm il-ħsieb li fl-eżamijiet tintuża t-teknoloġija diġitali. Rakkomandazzjoni oħra hija li studenti barranin se jkollhom għażla l-eżamijiet tal-Malti u tal-Ingliż bħala lingwi barranin. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo elenka 3 pilastri ewlenin fl-edukazzjoni li huma x'titgħallem, kif titgħallem u kif tkejjel dak li titgħallem. Saħaq li b'dan l-iskop it-tfal jieħdu gost jitgħallmu għax hekk jieħdu gost jitgħallmu. Dak li qed nagħmlu llum li tkellimna dwaru llum hu kif tkejjel dak li qed titgħallem. Aħna ma rridux li l-iskejjel tagħna jibqgħu kif kienu anke għal snin twal sempliċi fabbriki tal-eżamijiet jew fabbriki tat-testijiet. Aħna rridu l-esperjenza tiegħek x'in tiġi biex tkejjel dak li tgħallim tiegħu le tkun parti mill-esperjenza edukattiva tiegħek, tkun parti mill-ħajja edukattiva tiegħek. Huwa mument importanti ħafna għax huwa mument fejn inti taf jekk tgħallim jew le. Imma ma rridux li jkun dak il-mument tal-biża' u terribbli li qisek qiegħed quddiem xi mħallef li se jaqtaħħilek jew għall-ħajja jew għall-mewt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.